Il-ħamis tal-ewwel ġimgħa tar-Ramdan. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew, kapitlu 7, versi minn 7 sa 12. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: itolbu u jingħatalkom, fittxu u ssibu, ħabtu u jiftħulkom. Għax kull min jitlob jaqla, min ifittex isib u min iħabbat jiftħulu. Minnu dak il-bniedem fostkom li jekk ibnu jitolbu biċċa ħobs sejjer jagħtih ġebla, jew jekk jitolbu ħuta sejjer jagħtih serb. Mela jekk intom nies ħżiena bħalkom tafu tagħtu lil uliedkom ħwejjeġ tajba, kemm aktar missierkom li hu fis-smawiet jagħti ħwejjeġ tajba lil min jitlobhomlu. Mela dak kollu li tridu li l-bnedmin jagħmlu lilkom, għamluh ukoll intom lilhom, għax dini il-liġi u l-profeti. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Inti tistenna li Alla jisma' it-talb tiegħek? Ġesu rid jolli l-aspettattivi tad-dixxipli tiegħu meta għallimhom kif jitolbu. Il-parabbola tal-missier li jitma' lill-ibnu turina xi ħaġa li lanqas kienet tgħaddilna minn moħħna. Kif jista' missier twajjeb u ġust jirrifjuta li jagħti lill-ibnu dak li hu tajjeb, jew qar minn hekk li jagħtih xi ħaġa ta' ħsara? F'kelma waħda, Ġesu jagħmel stqarrija li tallarmana. Meta jżid jgħid: kemm aktar missierkom li hu fis-smawiet jagħti ħwejjeġ tajba lil min jitlobhomlu. Missierna tas-sema jagħtina b'ġenerożità aktar milli qatt nistgħu nistennew. Ġesu għallem lid-dixxipli tiegħu biex jitolbu b'kunfidenza, għaliex missierna tas-sema fit-tieba tiegħu dejjem lest jisma' t-talb tagħna. U għalhekk li nistgħu nitolbu b'asserzjoni u b'konvinzjoni: ħobżna ta' kuljum għatina llum. Dawk li jafu u jafdaw fl-imħabba ta' Alla jitolbu bl-akbar konfidenza. Ġesu jikkonkludi billi jfakkarna li biex wieħed jobdi u jwettaq il-liġi u l-profeti għandu jittratta lil proxmu bl-istess mod kif aħna nixtiequ niġu trattati minn Alla u mill-istess proxmu tagħna. Mhux biżżejjed li nevitaw milli nagħmlu ħsara lill-oħrajn, huwa importanti li nfittxu li nagħmluhom il-ġid. U inti bliema mod qed tagħti mill-ġid li tista' lill-oħrajn u titlob biex taqla mingħand Alla il-ġid li hu jixtieq jagħtik. Għattini li nħobbok mulej tiegħi u Alla tiegħi u nara li l-nifsi kif jien tassew pellegrin fuq din l-art, nisrani imsejjaħ biex nirrispetta u nħobb lil dawk kollha li inti tlaqqani magħhom, lil dawk li jinsabu fl-awtorità fuqi jew taħt l-awtorità tiegħi, lil ħbibi u lill-edewwa tiegħi. Għenni Għażiża Marija biex nirbaħ ir-rabja bil-ġentilezza, il-kilba bil-ġenerożità u l-apatija bil-fervur. Għallimni ninsa lili nnifsi u ngħin lill-oħrajn f'kull ma nista' fil-bżonnijiet tagħhom tal-ġisem u l-aktar f'dawk tar-ruħ. Amen.